Il-Gvern se jkun jista' jibqa' għaddej bil-pjani tiegħu li jagħti konċessjoni għal ftuħ u operat ta' każino ġdid. Dan wara li l-qorti ppreseduta mill-imħallef Joseph Mikallef ma laqatx il-mandat ta' inibizzjoni li ntalab mill-kumpanija Dragonara Casino. Id-Dragonara Casino bdiet dawn il-proċeduri legali wara li fil-proċess kompetittiv biex tingħata din il-konċessjoni ikklassifikat fit-tieni post wara l-kumpanija Eden. Id-Dragonara targumenta li l-offerta tagħha kienet ogħla minn dik tal-Eden, iżda l-Gvern spjega li b'mod kompless anke meta wieħed jikkunsidra l-investiment li se jsir dik tal-Eden kellha iktar valur. Però wara li ntażlet l-offerta tal-Eden, il-Gvern qal li pajjiżna jiflaħ ikollu konċessjoni oħra u kien lest jiftaħ negozjati ma' Dragonara għal dan il-għan. Il-Gvern qal li ħad din id-deċiżjoni wara perjodu adekwat ta' deliberazzjoni professjonali fejn ikkunsidra it-tkabbir ekonomiku f'terminu ta' impjiegi, dħul akbar għall-Gvern u attività ekonomika fis-settur kummerċjali tad-divertiment f'reġjun ġeografiku partikolari f'Malta. Iżda il-kumpanija Dragonara ma kienx kuntenta b'dan u minkejja li kellha laqgħa skedata dwar dan mal-unit tal-privatizzazzjoni għażlet li tmur il-qorti. Iżda fid-deċiżjoni tagħha il-qorti qalet li m'hemmx lok għal ħruġ ta' mandat biex id-Dragonara iżżomm lill-Gvern milli jkompli għaddej bix-xogħol. Il-qorti qalet ukoll li mill-aspett tal-element tal-proporzjonalità, it-talba tal-kumpanija ma jidhirx li hija mistħoqqa. Fost l-oħrajn dan għax il-proċess innifsu bl-ebda mod ma jqiegħed jew jista' jolqot il-ħidma u n-negozju li l-istess Dragonara qiegħda twettaq jew tgawdi minnu sal-lum.